L-iskandlu fix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta juri li kien hemm tnawwir istituzzjonali kbir, tnawwir li kien riżultat ta' snin ta' konfidenzi żejda tan-nuqqas li jittieħdu d-deċiżjonijiet meħtieġa u tmexxija batuta. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-Ħadd filgħodu ipparteċipa f'sezzjoni ta' mistoqsija u tweġiba waqt il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista. Żied li l-fatt li dawn l-affarijiet ġraw fi żmien amministrazzjoni preċedenti m'għandux ikun ta' konsolazzjoni. U li ngħidu dawn l-affarijiet mhumiex aċċettabbli. Mhuwiex aċċettabbli li inti jkollok persuna li inti fdajta u li jidher li l-lealtà tagħha kienet lejn kuntrattur iktar milli kienet lejn il-gvern jew il-pajjiż jew il-poplu. Il-Prim Ministru qal li filwaqt li l-investigazzjonijiet se jitħallew jimxu f'serenità, dan il-Gvern ta' sinjal ċar li l-affarijiet qegħdin jinbidlu. Dan billi ħatar osservatur tax-xiri taż-żejt illi ġej mill-kamp politiku oppost, jiġifieri lil Michael Falzon. Rigward is-settur tal-enerġija u l-prezzijiet tal-fuel, il-Prim Ministru Muscat tkellem dwar kif dan il-Gvern għażel is-serħan tal-moħħ. F'dinja fejn ma tistax tipprevedi l-futur, inti trid tmur u aħna kbur li mmorru għal policy ta' stabilità. Policy fejn lin-nies nistgħu nagħtuhom kemm jista' jkun serħan il-moħħ dak illi qiegħed jiġri. Il-Prim Ministru qal li traħħis fil-prezzijiet tal-fuel mhuwiex se jieqaf hawn. Imma aħna kif jgħaddi żmien u jispiċċaw il-hedges u nkunu tħallna għal hedges u għal ftehimiet oħra, matul ix-xhur li ġejjin ħankomplu ngħaddu ir-roħs lill-poplu Malti u Awti. Il-Prim Ministru fakkar kif kemm ilu fil-Gvern il-Partit Laburista il-prezz tal-fuel naqas kemm il-darba u saħansitra dan sar minn qabel ma beda jonqos il-prezz internazzjonali.